Għawdex jinsab miex il-qoddim u l-bidliet li qed jagħmel u jipproponi l-Gvern jiggarantixxu iktar suċċess żmien li ġej. Qalu dan il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Alexandros Saliba f'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-Ministru Justin Caruana elenkat uħud mill-proġetti li saru f'Għawdex fl-aħħar snin u oħrajn li bħalissa għaddej ix-xogħol fuqhom. Fost dawn semmiet ir-riġenerazzjoni tal-Port tal-Imġar. Dwar it-twaqqif ta' awtorità reġjonali għal Għawdex, il-Ministru qalet li din se tiggarantixxi l-iżvilupp ta' Għawdex iżda fuq kollox se tistabbilixxi standards bi pjan serju. Din hija awtorità li hija msemmija fil-manifest elettorali li ħad tkun responsabbli mill-istrateġija għall-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex, però fuq kollox għall-implementazzjoni tagħha. U allura ħankunu qed nassiguraw li Għawdex ikollu struttura soda u b'saħħitha biex tkun tista' tmexxi lil Għawdex il quddiem. Il-Ministru Caruana semmiet ukoll it-talba tal-Gvern Malti lill-Kummissjoni Ewropea biex tħejji studju soċjo-ekonomiku dwar Għawdex. Dr. Aġus Saliba qal li fl-aħħar jiem il-poplu seta' jara d-differenza fil-mod kif żewġ partiti politiċi ħarsu lejn Għawdex. Qallu waqt li gvern immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat aħabbar iktar inizjattivi għal Gżira Awċija, il-kap tal-Oppożizzjoni qed imaqdar kull inizjattiva li ħall-Gvern f'din il-Gżira fl-aħħar snin. Adrian Delija qalilna li ma tisir l-ebda investiment fil-Gżira Awċija meta bħalissa qed nirreġistraw tkabbir ekonomiku f'Għawdex li huwa akbar mit-tkabbir ekonomiku li qed jiġi reġistrat f'Malta. Adrian Delija jgħidilna li ma tisir l-ebda investiment fil-Gżira Awċija meta fl-istess ħin qed isiru madwar 50 proġett infrastrutturali ta' toroq fil-Gżira Awċija. Adrian Delija jgħidilna li ma sar l-ebda investiment meta għandna rata rekord ta' ħolqien ta' impjiegi ġodda fil-Gżira Awċija. Il-kellima fissru wkoll kif dak li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar Għawdex jitfa' lill-Gżira lura u mhux il-qudiem tant li jkun hemm theddida fuq il-fondi Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.